Min tfal żgħar sa adulti, familji u anzjani, ħafna Maltin u għexieren ta' turisti. Għal sen oħra, l-attività Bethlehem Fajnsielem qed tkun suċċess minn kull aspett. Bethlehem Fajnsielem issa daħlet fis-16 l-edizzjoni u kull sena toffri presepju ħaj li huwa ferm popolari mal-Maltin u l-Awċin, kif ukoll ma' dawk it-turisti li jżuru Għawdex waqt dawn iż-żminijiet ta' festi. Il-presepju ħaj jittella wara xhur ta' preparamenti bis-sem ta' volontieri tant dedikati li għat-tawsijat sħaħ bil-għan li jkun ta' suċċess. Beluf ta' persuni kull sena iżuru dan il-villaġġ li jieħdok lura lejn iż-żminijiet ta' meta twieled Ġesu bambin. Is-sibt wara nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Eric Sborch iżżar din l-attrazzjoni u feraħ lill-organizzaturi għal-livell li żammew anke din is-sena. Eric Sborch kien akkumpanjat Fajnsielem minn diversi kunsillieri u kandidati tal-Partit Nazzjonalista, preżenti wkoll is-Sindku Kevin Kawki u l-organizzatur Franco Ċangura. Intant din is-sena t-tfal kienu mħeġġa sabiex jiktbu littri l-Istat Immaġi, ittri li mbagħad se jintbagħtu lill-Papa Ljun 14. Din kienet l-ewwel darba li saret din l-inizjattiva bil-għan li jħeġġu l-tfal jesprimu dak li qed iħossu fil-waqt li jgħaddu messaġġi mill-isbaħ.